Il-Pulizija u l-iskwadra tal-omiċidji mexxija mill-Ispetturi Keith Arnaud, Keith Arnaud u James Grech solvew l-omiċidji kollha li seħħew matul din is-sena. L-2019 kienet l-inqas sena li fiha kellna omiċidji f'dawn l-aħħar 19-il sena. Din is-sena f'pajjiżna kellna 3 omiċidji li ħallew warahom 4 vittmi. L-ewwel omiċidju tas-sena seħħ fis-26 ta' Marzu, meta r-raħal ta' ħalaxa inħasad bl-aħbar tal-mewt makabru ta' Maria Lourdes Bonici u binta Angel Bonici. Wara jumejn irrappurtati nieqsa l-Pulizija sabet il-katavri tal-omm u l-bint falqa fit-triq Santu Kristu f'Ħalaxa stess. Dwar dan il-każ, il-Pulizija arrestat u xliet lil Joseph Bonici, iben u hu l-vittmi. Fil-qort instema kif in-nisa nqatlu b'daqqiet f'rashom u wara ġew sparati tiri lejhom minn arma tan-nar. It-tieni qtil tas-sena seħħ fis-6 ta' April f'Ħalfar. Dakinhar żewġ persuni sparaw tiri fuq 3 immigranti li kienu mixjin biswit iċ-ċentru miftuħ minn karozza. Blassana Sis Sulejman jinqatel kisaħu biret b'tir f'rasu waqt li żewġ immigranti l-oħra indarbu serjament. Il-ħidma tal-investigaturi waslet biex il-każ jiġi solvut madwar xahar wara, meta ġew arrestati żewġ soldati żgħażagħ, Loren Xikluna u Francesco Fenek, u ma ġew mixlija li qatlu lil Lassana f'dak li huwa meqjus bħala l-ewwel qtil b'motivazzjoni razzjali. It-tielet u l-aħħar omiċidju tas-sena seħħ fid-29 ta' Novembru, meta l-Pulizija sabet raġel mixħud fadira demm quddiem il-Monument tar-Repubblika fil-Marsa. Wara jiem ta' investigazzjoni l-Pulizija resqet żewġ soma lil qorti u akkużathom bil-qtil tal-ġuvni ta' 25 sena mill-Eritrea. Din is-sena wkoll il-Pulizija bdiet tqis l-għajbien ta' Charlene Farrugia bħala omiċidju, jekk kienet ġiet irrappurtata nieqsa f'Novembru ta' 11-il sena ilu, meta dak iż-żmien kellha 25 sena. Dan il-każ ħa żvolta ġdida fit-19 ta' Lulju ta' din is-sena, meta l-Pulizija kienet qed iżżomm lil John Paul Woods li dakinhar kien akkużat li wettaq serqa u żamm 4 persuni kontra rieda tagħhom f'ħanut tal-merċa fil-Gżira. Waqt li kienet jiġi interrogat mill-Pulizija, qal li kellu informazzjoni dwar l-għajbien ta' Farrugia u sostna li allegatament kienu li qatilgħu ħeba biċċiet mill-katavru tagħha f'daħla fis-sur tal-Belt. U waħal il-Pulizija fil-post fejn kien ħeba l-katavru, fejn testijiet tad-DNA ikkonfermaw li l-għadam li nstab kien verament ta' tfajla Maltija minn San Pawl il-Baħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.